Fl-aħħar sigħat feġġew 10 każijiet oħra ta' coronavirus f'pajjiżna minn fost 487 test biex it-total ta' persuni infettati f'Malta tela għal 149. 6 minn dawn il-każijiet huma relatati ma' safar u l-4 l-oħra ttieħdu minn trasmissjoni lokali. Għall-ewwel darba hemm każ ta' anzjan li qiegħed fit-taqsima tal-kura intensiva u li jinsab f'qagħda kritika. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci qalet li l-anzjan Malti ta' 72 sena kien iddaħħal l-isptar biqtuħ ta' nifs, deni u ġieħ f'sidru. Meta sarlu t-test l-ewwel darba kien irriżulta fin-negattiv, iżda l-kundizzjoni tiegħu komplit sejra l-agħar u wara li sarulu aktar swabs il-ġimgħa ħareġ pożittiv. Huwa għandu l-kundizzjoni tal-pneumonja bilaterali, jiġifieri ż-żewġ partijiet tal-pulmun għandhom infezzjoni qawwija. L-anzjan Malti ħal-virus mingħand membru tal-familja li ġie infettat minn barra l-pajjiż. Bħalma konna qegħdin ngħidu l-anzjani huma nies li huma vera vulnerabbli u allura jekk taqbadhom dan il-virus hemm ċans kbir li huma jista' jkollhom komplikazzjonijiet u propju sfortunatament dan ir-raġel ġralu hekk fejn il-komplikazzjoni li għandu l-persuni hija ta' pneumonite tal-pulmun ta' tnejn ġifier bilateral pneumonia. U issa qiegħed propju l-ITU taħt il-kura tal-ispeċjalisti qiegħed intubat u bil-ventilator. Każ ieħor relatat ma' safar huma 3 membri tal-istess familja li ġew mill-Filippini fit-13 ta' Marzu. Dawn huma mara ta' 40 sena, raġel ta' 41 sena u raġel ta' 47 sena. Każ ieħor huwa ta' raġel ta' 59 sena mill-Ingilterra li jgħix Malta u li kellu sintomi ta' ejja u ġieħ fil-muskoli u nuqqas ta' toma. U ġie mal-familja ta' 3 persuni u qatt fi kwarantina. Każ ieħor importat huwa ta' Malti ta' 30 sena li ġie minn Franza u qatt fi kwarantina. L-ewwel każ ta' trasmissjoni lokali huwa ta' mara ta' 34 sena li taħdem fil-qasam tas-saħħa u li bdiet bis-sintomi fis-26 ta' Marzu. L-awtoritajiet tas-saħħa qed jidentifikaw il-kollegi u membri tal-familja li seta' kellhom kuntatt magħha. It-tieni każ trasmess lokalment huwa Malti ta' 36 sena li huwa sieħeb ta' persuna oħra li riżultat fil-pożittiv u li ma kellix safar. Żewġ każijiet oħra huma Indjani ta' 36 sena u 31 sena li kellhom kuntatt ma' persuna oħra li diġà riżultat fil-pożittiv. Dan il-każ iżviluppa fuq il-post tax-xogħol fejn kien hemm numru ta' persuni li ġew affettwati li ma' numru issa tela għal 7 każijiet pożittivi. Il-Professur Gauci spjegat li issem 3 każijiet l-ITU, anzjan ta' 61 sena li qiegħed f'qagħda stabbli, mara ta' 60 sena li wkoll qiegħda f'qagħda stabbli u l-anzjan ta' 72 sena li jinsab f'qagħda kritika. Aktar minn qatt qabel appellat biex l-anzjani u dawk b'mart kroniku jibqgħu id-dar. Diġà kellna dawn il-każijiet li huma nies tal fuq minn 60 sena li propju hemmhekk aħna qegħdin naraw li hemmhekk jista' jkollok ċansis ta' komplikazzjonijiet ta' meta inti jkollok età li iktar avvanzata manka f'cases fejn inti jkollok kundizzjonijiet kroniċi jew inkella jkunu fuq ċertu trattamenti. U għalhekk dejjem nibqgħu intellu l-appelli tagħna għal kawtela speċjalment f'dawk in-nies li huma aktar vulnerabbli tal-anzjani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.